Inselmulkom u nilqawkom ma' triq tagħna ta' din il-ġimgħa. Ekku, fil-fatt jekk segwejtuna il-ġimgħa li għaddiet bdejna bl-ewwel episodju San Pawl Special fejn li qed nagħmlu qed induru naraw il-postijiet li San Pawl kien fihom hemm minnhom veri, aktarx veri, u hemm minnhom tradizzjoni. Ekku, u llum ħankomplu eżatt minn fejn ħallejna il-ġimgħa l-oħra. U jekk ma rajtux l-episodju tal-ġimgħa li għaddiet, iċċekkjaw ftit u morru u araw. Tajjeb, immorru u tinsewx tafsu like tkunu hemmhekk ukoll. U hawnhekk qegħdin quddiem il-Knisja ta' San Pawl Milqi. Hawnhekk jgħidu jew it-tradizzjoni tgħid illi kien hawn id-dar tal-Gvernatur Publiu, il-Gvernatur ta' Malta, illi kien propju laqa lil San Pawl għandu u San Pawl meta kien hemmhekk b'miraklu fejja il-missieru illi kien verament marit. U din hija l-grotta fejn kien jgħix San Pawl meta kien Malta. Grotta illi ġabet leha devozzjoni kbira fil-fatt anke żewġ papiet diġà żaru din il-grotta. Jingħad illi San Pawl terra mhux ħażin f'Malta u priedka f'diversi postijiet. U hemm minnhom illi ma tantx jissemmew. Eżempju, fil-ġenn ta' Birkirkara tista' tinnota din il-Knisja iddedikata propju lil San Pawl għaliex x'imkien hawnhekk kien priedka wkoll. Qiegħed hawnhekk fil-Pjazza ta' Santa Venera fejn il-Knisja l-qadima u hawnhekk hawn statwetta ħelwa ta' San Pawl rieqed din id-darba mill-jidher waqt li kien qed jippriedka ħajja u ħafajf sabiex jistrieħ. Għalhekk naqasa għajk. ċatta, ċatta? iktar minnek. Taf għalfejn biċ-ċatta? Għax jgħidu li San Pawl intom ma rridtux tafu bieħu biex ipattilkom. Jagħmlu san. X'għamlu? Iħaġruh. Xamel San Pawl biex ġena saqajna ċatta. Għamel xi miraklu għan. Le, għabat il-sandi u farfru raħal tisfel. Għax fejn uqodu għana. Uħalla xedanaw. Anke mitera, jgħidu San Pawl Bahar, mux vera, dak il-ramla jera. Jgħet jgħidu. Dak sabu l-bicċit ta' xin jemmek. Ukoll. Għawet ċertu ton il-ġamper, tella bicċit minnu dak. Isma', imma intkom ma ċettajtux daqshekk u badkom saqajkom ċatti. Int saqajk ċatti? Miex, le. Le? Għax biex kollok saqajk ċatta, unek jizgħum ismalar. Inti ċatta saqajk? Laqqas. Laqas. Inti ċatta? Għak naħseb? Mal inti zejtun puri, zejtuni puri. Għatlak, mela taw jinċad. Inti wieħed mill-għalek San Pawl. Ejwa. U meta San Pawl wasal f'dal post illi l-lum huwa magħruf bħala naxxar, jidher illi kellu bżonn jaħsel naqra l-ħwejjeġ u naxarhom u minn hemm ġim sejjaħ in-naxxar. Ara naqra kieku m'għaddix minn hawn kieku min jaf x'jismu hawnhekk. Din l-istatwa ta' San Pawl mhux dik imbniet fl-1770 u turi dil-qaddis ħares lejn it-tramuntana tal-Gżira. Din imbniet mill-kontribuzzjonijiet tad-devoti l-istatwa flimkien mal-kappella kienet l-ewwel mis-simboli Pawlini li twassal għall-inħawi fejn sar in-nawfraġġju u għalhekk hu ismu San Pawl tat-Tarġa. Nalla ġiju. Għaliex? Għax isa għolit il-proprjetà kemm ilu li ġi San Pawl. Vojt. Vera, f'kemm jidara, Isma' li ma nistax nifhem għawdex. Kif saru nsara? Marem ukoll da? Le, imma rridu morru Rabat biex infemilek. Ġek, meta ngħidu mmorru jmur. Ħammur jien ukoll. Dan! Ir-Rabat Malta ħasra san. Ir-Rabat Malta. Jien għawdex jgħat. Insomma, Ġej. f'dan il-post viċin ħafna tal-Knisja Parrokjali tar-Rabat hawn l-istatwa ta' San Pawl taż-Żelliqa li jingħad illi San Pawl priedka minn hawnhekk u beda jinstema' għawdex. U għalhekk l-Awċin ikkonvertew ukoll. Minn hawn l-Awdex. U hawnhekk fejn hawn l-istatwa ta' San Pawl fil-ġemp tal-Knisja tax-Xewkija kien Alla s-bisserjetà jew. Għax qed nagħmlu ta' San Pawl ta' xkieku. propju fejn skont it-tradizzjoni instema' San Pawl jipriedka u n-nies ta' Għawdex saru nsara u baqgħu salhom il-ġurnata. Jiena l-Furjana ġbej. Nistenna l-Daniel. Dak tala. Daniel, ta' Danusan. Ija, mela tala dak. Fejma? Ma nafx, il-Furjana smajtu jisemmi. Ġej għallum.
Ġa semmejna lil San Publio li kien il-gvernatur ta' Malta u San Pawl fejjaqlu l-missieru b'miraklu. Miraklu biex sibtek, ma anka l-Furjana ġi San Pawl. Kontet ngħid illi l-ewwel isqof maħtur minn San Pawl stess u hawnhekk il-Furjana jiċċelebraw il-festa tiegħu u San Publio nafa xil-kunjata semmiħ ħafna. bravo. U ġifieri. Ġifieri għandek il-San Pawl tal-Belt. Eżatt. Li ħatar lil-San Publio tal-Furjana. Hekk tiġi. U minn hemm tibda tifhem daqsxejn mill-kwistjonijiet. Tipo. Fem tipo il-Funtana mbagħad ta' mini. Liljuni ħares lej il-Belt jew ħares lej il-Furjana. Wara li qatali nifsi dawarni lemmu law x'niskopri sinjuri li jista' jkun li San Pawl inkalja x'imkien li law fix-xrob laġi. Temmen? U għalli jista' jkun fil-qrejpa u kol knisja id-dedikata u kappella sera dedikata lil San Pawl ukoll. Insomma, li u vera sa fejn kalja mhux importanti, l-unika ħaġa li tagħmel differenza illi bis-saħħa ta' San Pawl Malta għandha xejra l-għandha llum, mhux hekk? U wara ġimgħatejn nduru wara San Pawl nixtiequlkom il-festa tajba. Lil kulħadd.